Ġie inawgurat ix-xogħol ta' tranġar u tisbieħ f'Warda n-nisa fid-dar tal-anzjani tal-Imtarfa. Sala magħrufa bħala high dependency, jiġifieri fejn l-anzjani ikollhom bżonn attenzjoni kontinwa. Ix-xogħol involva tibdiliet mhux żgħar, bosta minnhom strutturali fejn tranġaw l-art, is-suffett, kmamar tal-banju, treatment room, is-sistema ta' ventilazzjoni u oħrajn. Faċilitajiet uħud minnhom essenzjali li jagħmlu l-ħajja ta' dawn l-anzjani ftit iktar komda, kif spjegalna l-kap tad-dar tal-anzjani Joe Gallia. Għamilna l-oxygen system taħdem ma' kull sodda għandna l-oxygen system, għamilna points tat-telefon u points tal-television ma' kull sodda ukoll. Kien hemm bżonn u anke l-istaff barra residenti, l-istaff jaħdem iktar kuntent. Is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana innutat li n-nefqa hawn laħqet l-64,000 euro. Spiża mhux daqstant kbira għaliex il-parti l-kbira tax-xogħol sar min nies tad-dipartiment. Xogħol li sar b'enfasi fuq l-istandards li l-Gvern nieda għad-djar tal-anzjani. Dan huma standards biex nassiguraw illi fid-djar tal-anzjani kollha tal-Gvern tal-Privatu tal-Knisja ikun hemm ċertu kwalità. U aħna rridu li fid-djar tal-anzjani tagħna nilħu dak il-livelli ta' kwalità biex l-anzjani tagħna jkollhom dik il-kura u dawk is-servizzi kollha mhux biss li jkollhom bżonn imma jkunu ta' livellu ta' kwalità għolin. Din is-sala tilqa' fiha 24 anzjana li issa jistgħu jgħixu b'faċilitajiet ġodda u aħjar, filwaqt li l-ħaddiema issa jinsabu f'ambjent isbaħ u iktar attrezzat fejn jistgħu iwettqu ħidmiethom biktar serenità. Dwar is-sitwazzjoni però ħadd ma jista' jitkellem aħjar mir-residenti nfishom. Tkellimna ma' Margaret Rose. They're very nice level to us. Ma nistax ingorri jiena, sabbas waħad tuħam ma nafjom imma jiena they are nice to us. L-ek pej ta' ġabni għaw xejn, għax edha kontenta. U meta tkun edha kontenta, tuħu pieċi. U hekk kif tlestiet din is-sala diġà għaddej xogħol fuq parti oħra tal-istess dar biex din tkun tista' tilqa' 24 persuna oħra.